Kellna fl-aħħar parti tal-kunċert tal-lejla. Għalhekk nixtieq nistieden lill-Kappillan Dun Glenn Buħaġar u wara lill-President tas-Soċjetà Mużikali Santa Marija Anthony Aquilina sabiex jagħmlu diskorsi tal-okkażjoni. Qegħdin f'dan iż-żmien importanti ta' dan ir-randan. Minnar il-ħadd nibdew il-ġimgħa mqazza, ġimgħa importanti fejn aħna nirriflettu fuq il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. U f'dan il-passaġġ aħna ħanirbtu dak kollu li ngħaddu mill-ħajja tagħna. It-tbatija. Kulħadd minn f'xi forom jew oħra jgħaddi mumenti ta' tbatija. Kina niprofa li darba fil-ġimgħa immur l-isptar, inżur il-morda mill-parroċċani tagħna li jkunu rikkoverati l-isptar. U hemmhekk nara forma ta' tbatija li mhux biss il-pazjent li jkunu għaddej minna, imma wkoll il-familjari li jkunu magħhom. Kellhom kont qed nagħmel tberik. U dħalt f'dar u nsib wil bint tibki għax daħlu l-omma l-isptar. Waqt li kont qed nitkellem magħha qalt li il-ħajja tinbidel, ma tibqax li tkun. U qudiem it-tbatija għandna żewġ forom, jew naqtaw qalbna jew inkella nimtlew bit-tama. Aħna l-insara kif għadna kemm rajna wkoll f'dik ir-riflessjoni b'isem ta' Crucifix. Is-salib jew narawh skandlu kif kien jarawh il-lut, jew bluha kif kien jarawh il-pagani, jew mezz ta' salvazzjoni. U fil-ħajja tagħna jew narfu li s-salib it-tbatija hija mezz li bija jien nitqaddes, hija mezz li jiena ninaqgħad iktar m'Alla. Allura ejjew ma nħallux it-tbatija tkissirna, imma t-tbatija tgħinna biex aħna nersu ktalin Alla x dejjem niftakru li wara t-tbatija, wara s-salib, hemm il-qawwa. Hemm il-qawmien. Dan nawguralkom f'dan iż-żmien li aħna kont nirriflettu fuq il-passjoni, fuq il-mewt u l-qawmien ta' Jesu Kristu li dejjem niftakru li l-mewt mhijiex l-aħħar. Imma huwa l-qawmien. Li aħna l-koll inqumu madan Ġesu li lilna tagħna il-ħajja. Ejjew mela, waqt li nawguralkom għid qaddis, għid li aħna nkomplu ninġabru fir-riflessjonijiet, nieħdu sehem fl-attivitajiet reliġjużi, ħalli verament inkomplu f'din ir-riflessjoni li llum il-mużika għenitna ninġabru. Ħalli verament f'sibt il-għid nkun nistgħu niċċelebraw l-ikbar festa tal-Knisja, l-ikbar festa tal-insara, il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Onorevoli membri parlamentari, Viċi Sindku, Kunsilliera, Kappellan Fader Glenn Buħaġar, membri tal-Kleru, membri tal-Soċjetà Filarmonika Lourdes, lilkom mistednin hawnhekk li ġejtu hawnhekk illum nirringrazzjakom tal-li ġejtu hawnhekk kif qal tajjeb il-Kappillan. Aħna dal-kunċert nagħmluh biex ninġabru għal dan.